Minkejja illi kien magħruf li l-post huwa ikkundannat l-eks Sindku Nazzjonalista flimkien mal-Kunsillieri Nazzjonalisti ta' San Ġwan fis-sena 2000 xtraw il-villa illi bħalissa qed jintuża mill-Kunsill Lokali ta' San Ġwan. Fi stqarrija il-Kunsillieri tal-Partit Laburista ta' San Ġwan spjegaw kif l-eks Sindku u l-eks Kunsillieri Nazzjonalisti għaġlu biex xtraw dan il-post meta kienu jafu bil-ħsarat li hemm. Il-ġimgħa l-oħra parti mis-saqaf tal-uffiċini tal-Kunsill ċediet. B'xorti tajba fil-ħin tal-inċident l-uffiċini kienu magħluqin. L-għada is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali José Herrera talab investigazzjoni sabiex jinxteħed dawl fuq il-proċess ta' xiri ta' dan il-post fis-sena 2000. Fl-aħħar sigħat ħarġu iktar dettalji dwar dan il-każ fejn il-Kunsillieri Laburisti fi stqarrija qalu illi il-post inxtara ġurnata qabel l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali tas-sena 2000. Dakinhar l-eks Sindku Nazzjonalista u l-eks Kunsillieri Nazzjonalisti injoraw petizzjoni ta' madwar 1500 firma kontra ix-xiri ta' dan il-post. Il-Kunsillieri Laburisti qalu li issa wara dak illi ġara juri kemm kellhom raġun ir-residenti illi oġġezzjonaw għal dan il-post bi spiża kbira. Intqal illi dak iż-żmien intefqu 95,000 liri Maltin li skont il-Kunsillieri Laburisti meta jkunu tħallsu l-interessi lil bank l-ispiża totali se tkun ta' aktar minn 460,000 euro. Intant l-istess kunsillieri qalu li l-gvern preċedenti kien ilu iżjed minn sena jippjana li jibda il-proġett ta' ġnien Kering Rek. Dan il-proġett kellu jinkorpora fih l-uffiċini tal-Kunsill Lokali iżda dan qatt ma nbeda. Intqal li kien sar ftehim mal-eks Ministru George Pulicino fejn il-Kunsill iħallas madwar 80,000 euro mill-Urban Improvement Fund u meta tinbih il-villa li qed tintuża mill-Kunsill bħalissa il-flus jingħataw lill-Ministeru. Il-Kunsillieri qalu li dan ifisser li l-proġett kien se jiġi iffinanzjat mill-Kunsill u mhux mill-Gvern Nazzjonalista kif illum l-Oppożizzjoni qed tagħti l-impressjoni. Finalment l-erba' kunsillieri tal-Partit Laburista urew id-dispeċir tagħhom li meta s-Segretarju Parlamentari José Herrera żar il-Kunsill il-ġimgħa l-oħra dawn ma ġewx informati b'din iż-żjara min-naħa tal-Kunsill.